L-Isqof Charles Scicluna ħatar President tal-Kullegg tal-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidi tal-Vatikan. Dan il-Kungress għandu rwol li jinvestiga l-każijiet ta' appell li jagħmlu saċerdoti li jkunu akkużati li molestaw minuri. Kien f'Novembru tas-sena l-oħra li l-Papa waqqaf kummissjoni ġdida tisqfijiet u kardinali bilan li jitħaffef il-proċess li bih il-Vatikan jara l-appelli tas-saċerdoti akkużati. Kummissjoni li issa se jmexxiha Scicluna anke minħabba l-esperjenza li għandu fid-dritt kanoniku. Li nagħmlu l-ġustizzja, l-ikbar sfida dejjem li inti fid-deċiżjoni tiegħek tkun ġust. Li inti tibbaża ruħek fuq il-provi, tirrispetta l-liġi tal-Knisja f'dan il-każ u fis-sentenza tagħna fid-deċiżjoni tagħna nieħdu ħsieb kemm l-interess tal-ġustizzja li tieħu ħsieb min ikun ikkundannat u anke l-vittma. Għal 10 snin sħaħ bejn l-2002 u l-2010 huwa serva bħala prosekutur f'każi ta' reati sesswali fl-istess kungress. F'dan il-każ ir-rol tiegħi mhuwiex prosekutur, m'hemm bżonn li wieħed ikun jgħix Ruma kontinwament, imma aħna nissejħu Ruma jiena kull xahar immur għall-ġurnata Ruma ġemet tkun nhar ta' Erba' fejn iltaqgħu niddeċidu l-każi. Imkejjen viċin il-kurja tal-Arċisqof qalu li din l-aħbar tista' tagħti bidu għal proċess li jissandu jwassal għal aħbar oħra, dik ta' min se jkun Arċisqof. Staqsejna l-Isqof jekk din il-ħatra tfissirx li tilef kull ċans li jsir Arċisqof. Dina naħseb mistoqsija wieħed jagħmel għall-Papa Franġisku għax id-deċiżjoni hija tiegħu. Biss din il-ħatra hija kompatibbli wieħed jista' jagħmilha ma' kwalunkwe missjoni li l-Papa jitlobni nagħmel hawn Malta.